Il-pubbliku qed ikun imħeġġeġ jgħid tiegħu dwar liema minn 24 sit madwar Malta u għawdex għandhom ikunu meqjusa bħala siti ta' dominju pubbliku. Dan il-proċess għandu jwassal biex għall-ewwel darba pajjiżna jkollu siti b'dan it-titlu illi jfisser protezzjoni ambjentali ikbar u iktar tgawdija mill-pubbliku ta' dawn is-siti. Dan fil-waqt li jkunu mħarsa wkoll ċerti drittijiet privati, kif spjegat Michel Borg, uffiċjal tal-Awtorità għall-Ippjanar. Drittijiet ta' third party rights ħajdwek ta' min għandu jew huwa owner jew għandu dritt fuq ċertu artijiet, dak dejjem jibqgħu salvagwardjati. Ġifieri mhijiex xi ħaġa sempliċi li tajt jekk tiġi declared bħala public domain, allura l-pubbliku għandu aċċess għal kull imkien. L-24 sit fil-lista tal-konsultazzjoni jinkludu fost oħrajn il-Manuel Island, Garnaw, Ħondoq ir-Rubin, il-Kalanka ta' Dellimara, Kemuna, iċ-Ċittadella, Fom ir-Rieħ u ta' Ċenċ. Ħafna minn dawn is-siti kienu proposti minn għaqdiet ambjentali fil-waqt li anke l-Ministru għall-Ambjent tagħmel is-suġġerimenti tiegħu. Issa l-pubbliku qed ikun mistieden jgħid tiegħu dwar liema jaħseb li għandhom ikunu is-siti illi jingħataw dan l-istatus. Il-pubbliku jkollu ċans jara jekk jaqbilx ma' dawn il-nominazzjonijiet, jista' jgħidilna li jaqbel ma' parti minnhom jew le, jekk hemm min għandu proprjetà f'dawn is-siti, jew inkella anke titli, pereżempju ċens jew kirjiet f'dawn is-siti u mhumiex jidhru bħalissa fuq il-mapep li għandna għall-konsultazzjoni, tajjeb li wieħed jgħidilna bihom. Kif Mejju 2016 li l-Parlament approva b'mod unanimu l-liġi tad-dominju pubbliku, kunċett li ġie introdott u inkluż bħala parti mill-Kodiċi Ċivili fejn l-għażla aħħarija se ssir mill-Parlament. Wara l-public consultation, wara l-konsultazzjoni pubblika, l-Awtorità tal-Ippjanar tagħti rakkomandazzjonijiet tagħha lill-Ministru responsabbli mill-artijiet. F'rapport, imbagħad il-Ministru dan ir-rapport jgħaddih il-Parlament. Hemmhekk għandek il-Kumitat tal-Kamra għall-Ippjanar u tal-Ambjent, dak għandhom żmien 4 ġimgħat biex jagħtu l-kummenti tagħhom ukoll. Il-kummenti bħala parti mill-proċess ta' konsultazzjoni jistgħu jintbagħtu direttament sal-11 ta' Awwissu jew fuq sit elettroniku tal-Awtorità jew permezz ta' email.